Tanni, tbissim fuq wiċċ it-tfal u emozzjonijiet oħra it-tnej fil-għodu hekk kif għal ħafna wara 3 xhur sħaħ reġgħu iltaqgħu ma' sħabhom fl-ewwel jum tas-sena skolastika ġdida. Il-ġurnata bdiet aktar kmieni mis-soltu għal aktar minn 25,000 tifel u tifla li ritornaw fil-klassijiet tal-iskejjel primarji u sekondarji tal-Gvern, ritorn li involva preparamenti mhux ħażin anke mill-ġenituri. Iktar jien naħseb eċitata minnhom. Ridet tintaqa' terġa' ma' tfal u jieħdu pjaċiru. Inna nippreparaw il-bidu tas-sajf u għax tawna l-affarijiet biex nixtruhom minn qabel. La tal-żmien. Tipprepara hu. Kollox lestu. Kemm imorru issa biss. Kaldaw il-holidays ferħaninu. Issa jirritornaw għall-iskola. L-affarijiet tal-iskola, uniformijiet u hekk. Quddiem l-iskejjel sa minn kmieni bdew jinġabru tfal akkumpanjati mill-ġenituri tagħhom. Ħafna mit-tfal ħerqana li rritornaw lura l-iskola. Il-teacher ġdida u l-ħbieb il-ġodda. Għax nieħu pjaċir ma nkun qed nagħllem. Nitgħallem. Kont ħafna ħerqani li nistennihom biex tibda. ħafna. Nixtieq li terġa' tibda l-iskola ħalli nieħdu pjaċir nilagħbu fil-break, nistudjaw u nagħmlu homeworks. Għax l-iskola nieħdu pjaċir nitgħallmu affarijiet ġodda u niltaqgħu nerġgħu mal-ħbieb. Għax imissieħħa l-iskola jien. Għax hekk nerġa' niltaqa' mal-ħbieb u nerġa' nieħu pjaċir u nitgħallem affarijiet ġodda u hekk. Għax noqgħod nilgħab futbol mal-friends u noqgħod nagħmel homework mal-mami u mad-daddy u noqgħod nistudja xi ftit naqra l-iskola. L-iskejjel tal-Gvern f'din is-sena skolastika ġdida qed jilqgħu lura wkoll aktar minn 3400 talliem u aktar minn 1800 LSA. Din it-tieni sena fi proċess biex ikun bil-mod il-mod introdott il-kunċett tal-koedukazzjoni fejn bniet u subien jitħalltu fl-iskejjel sekondarji. Intant skejjel post-sekondarji u l-università jiftħu l-bibien tagħhom il-ġimgħa d-dieħla għal eluf ta' studenti oħra.